Għal numru ta' snin maċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid kien ikun hemm ambulanza biex tintuża f'każi ta' emerġenza li kienu jinqalgħu fin-naħat isfel ta' Malta u li kienu jiġu riferiti lejn l-Isptar San Luqa. Dan is-servizz iżda sejlu żmien twil itwaqqaf. Meta iżda One News tkellem dwar dan mal-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar, lanqas biss kien jaf li dan is-servizz kien jeżisti. Hawnhekk għal xi żmien kien hawn ambulanza, le qed nitkellem fuq ambulanza, issa din l-ambulanza Għawek kina il-mosta żgur. 30 sena. Illum l-unika ċentru tas-saħħa kopert bis-servizz ta' ambulanza għal numru limitat ta' sigħat huwa dak tal-Mosta. Is-servizz tal-ambulanza fil-Mosta jkopri lokalitajiet fin-naħa ta' fuq ta' Malta. Mistoqsi x'in id-differenza bejn iċ-ċentri tas-saħħa ta' Raħal Ġdid u l-Mosta, Joe Cassar wieġeb dan il-mod. X'in id-differenza bejn Mosta u Raħal Ġdid? Mela, jiena naħseb l-iktar ħaġa importanti li aħna nkunu ċerti minnhom f'każ ta' ambulanza hija l-ħin li ambulanza tieħu. Id-differenza skont Joe Cassar hija li fin-naħa ta' fuq ta' Malta hemm il-bajjiet turistiċi. Ir-raġuni illi hija storika għalfejn ikun hemm ambulanza fil-nord ta' Malta hija raġuni relatata mal-fatt li fin-nord ta' Malta hemm ħafna bajjiet turistiċi. Meta One News irrimarka li fin-naħat isfel ta' Malta hemm ukoll il-bajjiet, Joe Cassar qal li l-importanti huwa li jiġi rispettat il-ħin li fih tasal l-ambulanza. Għadu qed jiġi jinqalgħu accidents ukoll fil-bajjiet tas-South ta' pajjiż. X'inhu differenza bejn is-South u n-Nord ta' pajjiż? M'hemm l-ebda differenza. Allura x'ix m'hawnx ambulanza? Jien għidlek illi l-iktar ħaġa importanti huwa il-ħin illi isir bejn meta tissejjaħ ambulanza għal meta tul. U sa fejn jiena infurmat, f'każ ta' emerġenza, il-ħin huwa dejjem rispettat. Ma' One News il-Ministru Cassar qal li m'hemm l-ebda pjan biex jerġa' jkun hemm servizz ta' ambulanza f'Raħal Ġdid. Mhux se jkun hawn iktar ambulanza abbandonata fil-pjan ta' Raħal Ġdid li kienet domanda. Minix qed naħseb qed naħsbu fuq bħala pjan speċifiku. Mal? Iva, ma ħabta raġi mhux se jiġi ġimgħa għax dawn ma tibdew saqsu sew minn ġimgħa l-ewwel. All right? Illum f'każijiet ta' emerġenza ċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid ikollu jitlob is-servizz tal-ambulanza mill-Isptar Mater Dei. Il-ġimgħa li għaddiet il-Union tal-Qwiebel u l-Infermiera l-MUMN ordnat lill-membri tagħha biex ma jitilgħux fuq ambulanzi li ma jkunux siguri. L-MUMN qalet li kien hemm okkażjonijiet fejn ambulanzi li ħarġu fuq każi ta' emerġenza kellhom jirritornaw lura għaliex kellhom difetti tekniċi.